Il-Ministeru ta' Owen Bonnici f'dak li għandu x'jaqsam programmi u inizjattivi għandu bej wieħed ieħor madwar €1.5 miljun. Ex-qar ma' Net News il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana meta kien mistoqsi dwar kemm ser ikun allokat flus il-Ministeru ta' Owen Bonnici għall-istrateġija ta' wara l-COVID-19. Bil-Ministru tal-Finanzi konferma li huma biss €1.5 miljun il-fondi allokati mill-Gvern għal miżuri u l-inizjattivi li suppost se jittieħdu biex il-pajjiż jibda jirkupra mid-daqqa tal-pandemija. Ftit tal-jimilu meta kien mistoqsi dwar x'ser ikun xogħlu fl-istrateġija ta' wara l-COVID-19, il-Ministru Owen Bonnici ma kienx f'pożizzjoni li jwieġeb eżatt x'inhu xogħlu u minflok għalli għadu jrid jagħti aktar dettalji. Jiena għalija dan huwa xogħol ta' responsabilità enormi li fil-jiem li ġej se nkun qed nagħti iktar dettalji dwaru illi se jagħmel id-differenza fil-ħajja tal-familji u negozji Maltin u Mewġin. Lill-Ministru Clyde Caruana staqsejnieh ukoll meta pajjiżna se jibda joħroġ mill-effett li l-pandemija ħallit fuq l-ekonomija tagħna u fil-qasam tax-xogħol. Bil-Ministru tal-Finanzi jgħid li qed jistenna li l-ekonomija ta' pajjiżna terġa' tirpilja sa 3 xhur oħra. Jgħat nistenna illi għal ħabtek tal-lejl aħħar l-ewwel kwart tal-ewwel ta' sena ġifieri wara Marzu hekk April l-ekonomija tagħna bil-mod terġa' tibda tirpilja aktar. Il-Ministru ma ta' ebda dettalji fuq liema bażi wasal għal din il-konklużjoni. Riċentement il-Bank Ċentrali ħabbar li l-pajjiż ser ikompli ħabbat wiċċu ma' deficit sa mill-lanqas l-2023.